Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien kif Ġesu kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu u ħutu waqfu barra u fittxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżda hu wieġeb lil dak li kellmu u qallu: min hi ommi u min huma ħuti? Imbagħad mett idu lejn id-dixxipli tiegħu u qal: dawn naraw huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu biedna. Ejjew nimmaġinaw ftit li l-Madonna lil Marija ta' Nażaret tisma' dan il-kliem ta' Ġesu. Jekk ma sematux direttament għax baqgħet barra id-dar fejn kien Ġesu, ġu żgur waslula. Ikun hemm min wassalula biżjed aċċent. Min hi ommi? Min huma ħuti? Huwa kliem li fid-daqqatajn jinstema' jiebes fil-konfront ta' Marija ta' Nażaret, il-mama tiegħu, u anke tal-qraba tiegħu li l-Vanġelu jirreferi għalihom dejjem bħala l-aħwa ta' Ġesu, ħutu. Aħna wkoll fil-Malti m'għandniex kelma għal kuġini, kuġini ġejja mit-Taljan, kuġino, m'għandniex. Is-Semitiku juża l-kelma hija, oħti, għal qraba. U l-Aramajk li kien jitkellem Ġesu huwa ħafna qrib il-lingwa tagħna wkoll. Imma meta Ġesu qiegħed jgħid li għandu familja oħra, qed jiġħad dak kollu li kienet għalih ommu l-għażiża, wara kollox xi tibqa' segwieħ u ħdejn is-salib tiegħu kien hemm ommu u oħt ommu, il-qraba ma telquhx. Imma jrid jagħmlilha ċara u anke lilna wkoll li id-dixxipli huma l-familja tiegħu. Telaq lil Nażaret pajjiżu, telaq bitrikki-trakki għaliex meta rritorna ma aċċettawx, dan mhux il-tifel tal-Mastru Taxxa, donnu qed jgħidu min jaħseb li hu. U ommu ma nafuhiex u ħutu, l-Vanġelu jsemmi wkoll l-ismijiet ta' ħut minn ħut Ġesu, mill-qraba ta' Ġesu. Għal Ġesu il-familja tiegħu huwa kull min jagħmel ir-rieda tal-missier. Kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. L-orif tal-Knisja iħarsu lejn Marija bħala l-ewwel eżempju ta' dik li għamlet ir-rieda tal-missier. Wara kollox il-kliem li għandna fil-Vanġelu aħna ngħiduh ta' kuljum, hawn il-qaddija tal-mulej ikun minni skont kelmtek. U allura il-Madonna tifhem xi tfisser tagħmel ir-rieda tal-missier li hu fis-smewwiet. Ġesu ma jitkellimx biss dwar l-aħwa. Aħna id-dixxipli faċli nifhmu li aħna aħwa ta' Ġesu, imma ommijiet xi tfisser tkun omm Ġesu? Xi tfisser li tnissel lil Ġesu? Ġesu tnislu bl-imħabba tiegħek, bil-paċenzja tiegħek, bil-maħfra
u l-ħniena tiegħek. Int min int? Jekk inti qed tipprova timxi fuq dak li jgħidilna Ġesu u tipprova ikollok il-ħarsa tiegħu fuqek innifsek fuq ħadd ieħor, ħarsa ta' ħniena, ta' modrija, ta' maħfra, inti qiegħed tnissel, inti qiegħda tnissel lil Ġesu. U allura ġustament mhix kwistjoni ta' mara jew raġel, aħna nnislu lil Ġesu il-preżenza tiegħu jekk aħna verament id-dixxipli tiegħu. Id-dixxiplu huwa dak li jitgħallem minn dixxere bil-Latin li titgħallem, id-dixxiplu huwa wieħed li jitgħallem. Il-mulej jirreferi lilu nnifsu bħala mgħallem, intom issejħuli mgħallem u tgħidu sew għax hekk hu. Mela aħna li aħna d-dixxipli, il-mulej imitt idu lejna u jgħid dawn naraw huma ommi u ħuti.